Jomik Kalleja Matuk, ir-raġel li aktar minn ġimgħa ilu ħarab minn Malta flimkien ma' martu Marzja, issa qed jiġi mfittex uffiċjalment mill-Europol. Ir-raġel ta' 36 sena li nstab ħati li prova jimporta velenu f'Malta, dożi radjottivi ta' plutonju u l-importa wkoll materjal splussiv qiegħed fil-lista tal-aktar kriminali mfittxija madwar il-kontinent Ewropew. Huwa kien appella sentenza ta' 5 snin priġunerija wara l-instab ħati l-importa splussivi u li prova jixtri velenu minn fuq id-dark web. Dan fost akkużi oħra marbuta ma' droga. Ir-raġel kien barra fuq libertà provviżorja sakemm kienet se tinqatalu l-appell. Skont l-informazzjoni provduta mill-Europol jidher li Kalleja Matuk ħarab minn Malta flimkien ma' Marzja Kalleja Matuk huwa mifhum li l-koppja ħarbu lejn is-Serbja bil-baħar. Kelliem mal-Pulizija spjegaw li l-ebda uffiċjal ma magħhom jaħarbu la bl-ajru lanqas bil-baħar u għaldaqstant qed jimxu fuq it-teżi li jew ħarbu bl-ajru permezz ta' passaporti folozz jew ħarbu b'dajsa minn Malta lejn Sqallija u komplow il-vjaġġ tagħhom bil-karozza. Ftit ta' xhur ilu fil-qorti l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek iddeskrivit lil Kalleja Matuk bħala bniedem perikolus illi kien lest jiftaħ il-bibien tal-infern beraħ fuq kull min seta' jkun taxkiel għalih. Apparti li Jomik għandu sentenza ta' priġunerija fuq rasu, hekk ukoll martu Marzja, illi xahar ilu ġiet ikkundannata 15-il xahar ħabs wara li nstabet ħatja li lura f'Awwissu tal-2019 kellha fil-possess tagħha 340 gramma kannabis mhux għall-użu personali tagħha. NetNews staqsa numru ta' domandi lil pulizija brabta ma' dan il-każ, madankollu l-uniku tweġiba li rċevejna kienet illi il-korp għaddej bl-investigazzjonijiet meħtieġa. Kemm il-Kummissarju tal-Pulizija kif ukoll il-Ministru responsabbli Byron Camilleri għadhom fil-muta dwar dan il-każ serjissimu u kif persuna daqshekk perikoluża tħallit taħrab minn taħt idejn il-ġustizzja b'dan il-mod faċli.